Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton, Ragusa Express, Muscat's Motors, For the love of food, Golden Drop. Solpadeine, Transform your space with B&M. Beach Point. Life flows on. Perspicat. Nilqakom f'Marina di Ragusa għal ġurnata speċjali oħra. Illum ħammurru fi vjaġġ lejn il-qalb ta' razzett u tradizzjonijiet Siċiljani. Illum ser nibqgħu f'Ragusa, fejn ser nkunu qegħdin naraw mill-qrib prodott mill-iktar famuż u maħbub, il-ġobon, speċjalment il-mozzarella di bufala. Qed inħallu Marina di Ragusa u nsuqu biss kwarta l-bot. Illum il-vjaġġ huwa komdu u effiċjenti. Se nibqa' fil-provinċja ta' Ragusa fejn il-ħajja għadha tħaddan il-pass naturali tagħha. Qed nitilqu mill-għaġla tal-belt biex nidħlu f'dinja fejn l-ambjent, l-annimali u l-ikel jgħixu f'armonija veru perfetta. Dak li qed jistenna lilna llum mhux sempliċement fattorija, imma esperjenza li tmislek qalbek u dan kollu 15 minuta biss il-bot minn Marina di Ragusa. Ragusa huwa wieħed mill-postijiet l-aktar affaxxinanti fin-nofsinhar ta' Sqallija. Magħruf mhux biss għall-wirt storiku u kulturali, iżda wkoll bħala qasam agrikolu vitali u vibranti. Il-kampanja ta' Ragusa tinsab mimlija ħxejjex friski, art fertili u tradizzjonijiet li jmorru lura għal ġenerazzjonijiet, fejn l-allima tal-art u l-bdiewa jgħixu f'armonija mal-passat. Dan ir-reġun joffri prodotti ta' kwalità għolja, b'attenzjoni kbira għas-sostenibilità u għat-tradizzjoni. Il-familji li operaw l-irsiset jagħtu l-ħajja lill-kampanja passjoni u dedikazzjoni u jilqgħu lill-viżitaturi bi prodotti friski bħal ġobon, mozzarella, salzett u ħxejjex lokali, kollha maħduma bil-qalb. Ragusa hija lek mhux biss destinazzjoni kulturali iżda wkoll post fejn tista' tesperjenza l-essenza vera tal-għarfien agrikolu Siċiljan. Min qatt ħaseb li qalb il-liq ħodor ta' Ragusa ftit il-bot mill-Kastell ta' Donna Fugata wieħed isib razzett b'ħafna bufli mill-isbaħ li jipproduċu ħalib mill-iktar sinjur rik fin-nutrienti u mbagħad il-bniedem bil-maġija u l-kapaċità tiegħu jirnexxielu jitrasforma dan il-ħalib f'mozzarella. Hawnhekk f'dan ir-razzett il-protagonist huma l-bufli. U aħna sejrin nesperjenzaw x'kapaċi jagħmlu. Din hija esperjenza ta' agriturizmu moħbija fil-qalba tal-kampanja Ragusana. Hawnhekk fejn ix-xemx tagħna qleliqi u l-arja friska tħadnek. Hemm storja li bdiet mill-imħabba, mhux għan-negozju, iżda għall-art li tagħti u għall-istil ta' ħajja li jżomm ħaj id-drawwiet ta' dari. Din mhix sempliċement fattorija, din dar għal ġenerazzjonijiet ta' ħaddiema passjonali li bidejhom iħaddmu l-art, irabbu l-annimali bil-ħlewwa u jżommu ħaj il-wirt agrikolu ta' dan ir-reġjun sabiħ. Fl-2005 il-familja Di Natale bdew kapitlu ġdid, meta ġew introdotti l-bufli. Iva, dawk il-ħlejjaq kalmi u impressjonanti li spiss jiġbdulna l-attenzjoni. L-istorja tal-familja Di Natale tmur ferm lil hinn. Hawnhekk issib razzett fejn kollox isir b'kuxjenza,
mill-produzzjoni tal-ġobon sal-ikel servut fuq il-mejda, mill-esperjenzi għat-tfal sal-ospitalità li tħossa mill-ewwel ftit kliem. Kull ma jsir wara din il-ħġieġa jsir b'dedikazzjoni u passjoni. Il-ġobon hawnhekk mhuwiex sempliċement prodott, però huwa forma frott ta' dedikazzjoni u għarfien ta' kif teqpa' tinħadem it-tradizzjoni. Jekk għandkom l-impressjoni li dan huwa xogħol industrijali, hija impressjoni ħażina. U stennew ftit sakemm nlaqqawkom mal-artisti li jaħdmu dan il-proċess li jitrasformaw il-ħalib għal ġobon u jaħdmuh pass pass bl-idejn. Il-veru skop tal-lum huwa li nidħlu fil-qalba tal-proċess. Naraw naqra pass pass kif kollox hawnhekk jinħadem bl-idejn skont tradizzjonijiet antiki u fuq kollox nisimgħu l-istejjer li jirrakkuntawli l-artisti li jagħmlu din l-arti. F'dan il-laboratorju iltqajt ma' Graziella li bdiet tispjegali fid-dettall il-proċess u l-metodi differenti li bihom tinħadem il-mozzarella. Waħda mill-iktar forom interessanti hija treċċa, mozzarella li d-dera tagħha tkun bħal malju. Il-proċess jibda mill-ħalib frisk tal-bufli li jitħalla jitbaqqat għal madwar siegħa u nofs sakemm jibda jifforma il-bażi tal-ġobon. Meta l-massa tibda tissolidifika, din titqiegħed fit-trej tal-metall, fejn il-parti soda tinżamm mal-mozzarella. Fil-waqt li l-likwidu li joħroġ minna magħruf bħala x-xorrox jintuża aktar tard biex issir l-irkotta u prodotti oħra. Imbagħad naslu għall-istadju tal-filatura, fejn il-massa tal-ġobon titħallat ma' ilma sħun ta' madwar 90 grad. Hawnhekk tibda l-maġija vera. Il-ġobon jinħadem u jiġġebbed sakemm jinbidel f'aġna waħda lixxa u elastika. Min din l-aġna, il-ġobon jista' jinħadem f'diversi forom u stili differenti, kull wieħed b'karattru u tradizzjoni tiegħu. U għalkemm kull tip għandu l-faxxinu tiegħu, għalija personali l-istilla ta' kollox hija waħda, il-burrata. Qed jispjegaw li l-burrata meta tinħadem bl-idejn il-mod ta' kif tingħalaq, kull wieħed waħda minnhom għandhom il-mod personali ta' kif jagħmlu l-għoqda. Allura il-mod ta' kif tingħaqad il-burrata hija kważi kważi l-firma tagħhom li tkun magħmula minn idejhom. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Il-ħalib tal-bufli mhuwiex bħal ħalib ieħor. Bil-kulur opali abjad u d-dera tiegħu tal-porċellana dan il-ħalib huwa teżor tan-natura. Għani fix-xaħam, fil-proteini u fil-kalċju. Mingħajr karotenoidi jagħti lil prodotti tal-ħalib dawn il-lewn eleganti u ċar. Iżda dak li jagħmlu tas-sew speċjali huma l-karatteristiċi nutrizzjonali tiegħu. Għandu kontenut ta' kasejna darba u nofs aktar minn dak tal-ħalib tal-baqra u jfisser li jagħti kważi d-doppju ta' prodotti fil-proċess tal-ġobon. Hawnhekk lanqas qatra waħda mill-ħalib ma jintrema. Dak li jibqa' mill-proċess tal-ġobon jingħata lil majjali tar-razzett. Dan mhux biss mod sostenibbli kif jintuża kollox, iżda jgħin ukoll biex itejjeb it-toma tal-laħam tal-majjali.
Il-laħam tal-bufli għandu karatteristiċi partikolari li jagħmluha apprezzat ħafna fil-gastronomija. In-niżġa tal-laħam tirrifletti direttament in-nutrizzjoni tal-annimal u l-mod kif ikun imrobbi. Normalment, safta xaħam fuq barra jgħin biex iżomm il-laħam artab u mimli toma waqt it-tisjir. Meta l-laħam ikollu struttura aktar maquda u inqas fibri, dan ifisser li jkun aktar tari u pjaċevoli biex jittiekel. Dan kollu huwa riżultat ta' nutrizzjoni u dieta bilanċjata li jkun gawda il-buflu. Grazzi għal Giorgio jien illum għext il-veru espressjoni li aħna nużaw il-Maltin iktar ma tikber iktar titgħallem għax għadu kemm tani lezzjoni ta' kif taraf laħam li huwa tari u ta' kwalità fuq laħam ieħor. Questi sono salami di bufala. Ma' Giorgio skoprejna wkoll il-proċess tradizzjonali tas-salami magħmul mill-laħam tal-bufli. Wara li jiġi preparat, is-salami jgħaddi minn stadju ta' stufatura li jdum bejn 9 u 10 ijiem. Imbagħad jibda l-proċess naturali ta' tnixxif li jista' jdum bejn 30 u 60 jum, skont kemm trid li jkun maturat u intens fit-toma. Interessanti li aktar ma jidher safta moffa natural fuq barra, aktar ikun sinjal ta' prodott tajjeb u matur, kemm jekk primo jew sekondo. Giorgio ilu jagħmel dan ix-xogħol kważi ħajtu kollha. Fil-fatt, beda jaħdem mal-familja tiegħu meta kellu biss 8 snin. U għallinna memorja veru ħelwa. Meta kien tfal kien ipoġġi kaxxa tal-injam taħt saqajh biex ilaħħaq mal-bank tax-xogħol u jaħdem bl-istess veloċità tal-kbar. Il-bufli li nsibu f'dan ir-razzett fraguża huma tal-ispeċi Mediterranja Taljana, razza magħrufa għal ħlewwa u r-reżiljenza tagħha. Mhumiex biss ħlej amponenti u sbieħ, imma wkoll sors prezzjuż ta' ħalib qani f'karatteristiċi nutrittivi uniċi. Dan il-ħalib opal abjad u bla karoteni jagħti lil ġobon kuluri l-porċellana u toma li ma tinstabx fl-ebda tip ta' ħalib ieħor. Għajta żgħira minn dawn il-kreaturi kultant tiswa ħafna iktar minn diskors twil ta' bniedem. Nixtieq naqsam magħkom ftit fatti interessanti dwar x'jiġri hawnhekk f'dan ir-razzett ta' kuljum. Ta' kuljum jiġi prodott madwar 600 kilogramm ta' mozzarella u fis-sajf nazzarda ngħid li dan kważi jirdoppja. Fatti interessanti, però tapprezzhom ħafna iktar la darba tara il-metodu ta' produzzjoni. Il-qalba tħabbat ta' hawnhekk huwa l-ġobon, mozzarella di bufala, ġobnijiet maturi, kif ukoll il-laħam u s-salami, magħmulin fil-fattorija stess. Kollox isir b'mod artiġjanali, passjoni u rispett għall-ambjent. U jekk trid toqgħod tiekol b'veduta, hawnhekk huwa post ideali għalik. Għalija l-veru stilla tal-ġurnata hija l-mozzarella, mhux għax biss bnina, viżwalment tidher sabiħa b'dak l-abjad pur nadif fil-kulur tagħha, però kemm il-darba tara kif tinħadem u l-passjoni li kull individwu li jaħdem fuq din il-mozzarella jpoġġi fl-azzjonijiet tiegħu tapprezza ħafna iktar it-tjubija li tasal għandek fuq il-platt. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. U issa wasal il-moment li tant kont qiegħed nistenna biex inkun nista' ngawdi dawn it-tomit bnini minn mozzarella friska għal ġobon iktar matur b'toma iktar intensa, ma jonqosx ovvjament l-aspett viżwali dan it-tadamp kullu aħmar daqshekk rik, hops frisk li għadu kemm ħireġ mill-forn u mbagħad ftit tjubiji li ħarġu mill-forn ukoll li żgur il-palat tiegħek japprezza la darba jgawdihom. L-esperjenza tal-lum mal-familja di Natale kienet waħda tassew indimentikábbli. Mill-mumenti sbieħ fost in-natura u l-annimali, għall-esplorazzjoni tal-proċess tradizzjonali tal-produzzjoni tal-ġobon. B'mod partikolari, il-mozzarella ta' kwalità għolja magħmula mill-ħalib tal-bufli. Stajt nidħol fil-qalba ta' dak kollu li jagħmel dan il-post speċjali. Ħadd gost nitkellem mal-persuni wara l-prodott li jaħdmu b'dedikazzjoni u passjoni kbira. U ovvjament,
il-parti li l-aktar oġbitni. Meta kont mal-mejda, mimlija ġobon frisk, salami mamul mill-laħam tal-bufli, ħobs sħun ta' dan frisk, kollox lokali u kollox mamul hawnhekk. Mod personali nazzardan ngħid li din mhijiex sempliċement ikla però esperjenza għas-sensi kollha tiegħek. U biex żgur nkunu gawdejna ġurnata perfetta u gawdejna kull sekonda minn din il-ġurnata, qabel ma naqbdu triqtna lura lejn Malta ingawdu nżul ix-xemx spettakolari f'Marina di Ragusa. Aħna Talk About Sicilia flimkien ma' Ragusa Express qed intukom iċ-ċans li tiġu tgawdu sqallija jekk tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna għaddejja fuq il-paġna ta' Facebook u bonnici.tv. Sibu r-ritratt tiegħi fi sqallija flimkien ma' Ragusa Express, ikkummentaw għajdunna naqra f'liema lokalità tieħed dak ir-ritratt u jekk tikkummentaw tajjeb tkunu qegħdin fiċ-ċans grazzi għal Ragusa Express li tiġu tgawdu sqallija. Qed nistenna ir-risposti tagħkom. Niltaqgħu għal Talk About Sicilia li jmiss ħankomplu nesploraw iktar irkejjen ta' din il-gżira hekk sabiħa. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Ragusa Express. Muscat Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Solpadeine. Transform your space with B&M. Beach Point. Life flows on. Pes Bigat.